L-odba tajba lil kulħadd lilkom u l-dawk li qegħdin jisimgħuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali, dak fil-qrib u dawk il-bogħod, għax hawn numru mill-bogħod ħafna jisimgħuna. Grazzi mulej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu u s-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li qam mill-imwiet, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom ilkoll. Dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Kemm hija espressjoni qawwija il-ferħ tal-għid. Għaliex għax Kristu qam rebbieħ. Ejjew fl-imkien niċċelebraw din l-Ewkaristija fir-rebħ ta' Kristu. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom min-naħa tiegħi ser noħfet il-Qudiesa għall-erwieħ ta' Marija Nazzareno u l-familja Mifsud u għall-erwieħ ta' Giuseppe u Carmena Buttigieg. Inti s-sliem veru tagħna mulej ħnina. Inti l-ħaruf tagħna tal-għid Kristu ħnina. Inti lena dejjima tagħna mulej ħnina. Ħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla. Infaħru. Inroddulek ħaj mulej Alla. Għaliex intu waħdek għaddis. Nitolbu, o Alla, inta kull sena tferraħna bil-festa solenni tal-qawmien tal-mulej mill-imwiet. Fit-tibatija katina li permezz ta' dawn l-istess festi li aħna nagħmlu f'din id-dinja jistħoqilna naslu fil-għena tas-sema b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Dak li għandi se nagħtihulkom fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nazzaret imxi. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru u Ġwanni kienu tilgħin lejn it-tempju għat-talb tat-tlieta ta' wara nofsinhar. Xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel magħtub minn twelidu li kienu jqegħduh kuljum ħdejn il-bieb tat-tempju li jgħidulu is-sabiħ biex jitlob il-karità lil dawk li jkunu deħlin fit-tempju. Xinra lil Pietru u l-Ġwanni deħlin fit-tempju talabhom il-karità. Pietru flimkien ma' Ġwanni tefa' jneħ fuqu u qallu: ħares lejna. Dak baqa' jħares lejhom, jistenna li se jaqla xi ħaġa minn għandhom. Imma Pietru qallu: fidda u deb m'għandix, imma dak li għandi se nagħtihulek. Fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nazzaret imxi u qabdu minn idu il-leminija u qajmu. Minnu fih riġlejh u l-ekisi tiegħu ħadu saħħithom u malajr qabeż fuq riġlejh u beda jimxi u daħal magħhom fit-tempju jimxi u jaqbeż bil-ferħ u jfaħħar lil Alla. Il-poplu kollu raħ miexi u jfaħħar lil Alla. Għarfuh li jkun l-istess wieħed li s-soltu kien jitlob il-karità dejn il-bib is-sabiħ tat-tempju u baqgħu mistaġba u mibluwa dak li ġralu. Il-kelma tal-mulej.
Salmi responsorjali ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Faħru l-mulej u xandru ismu, għarfu l-ġnuz bl-mejjel tiegħu, għannulu u doqqulu xandru l-ġubijiet tiegħu kollha flimkien. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu il-wiċċu il-ħin kollu flimkien. Nisel Abram il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu, Jahwe u Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzi tiegħu flimkien. Jiftakar għal dejjem fil-pat tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-pat li jagħmel ma' Abram, fil-weda li ħalef lil Iżak. Ngħidu? Issa sa ngħidu s-sekwenza. Ħajolli l-insara tifħirhom il-vittma tal-għid, għax feda l-ħaruf in-naċ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesu reġa' ħabbeb il-midneb ma' Alla l-missier. F'taqbida tal-għaġeb mal-ħajja inqerdet il-mewt u qamsit il-ħajja mill-qabar is-salta nrebbih. Ejdilna Marija ħabrinna fit-triq lil min rajt. Jien rajt qabar Kristu li xorxta fis-seb tal-qawmin. Rajt l-anġeli li ġew jagħtu x-xhieda, il-faxxa li żar. Il-xoxta mill-mewt Kristu Sidi li fih it-tamajt, marru il-Galilija qabilkom, hemmhekk se tarawh. U nemmen illum Kristu l-xoxta tassew mill-mwiet. Intmela Sultan ħenna lina, o Kristu rebbih. Amen, Alleluja, Alleluja. Issa nqumu bil-wifqa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Dan hu il-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dakinhar stess l-ewwel jum tal-ġimgħa ġara li tnejn mid-dixxipli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 11 kilometru bogħod minn Ġerusalemm jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma u jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu innifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi żommuhom u ma setgħux jarfuh. U għalilhom x'intom tgħidu bejnietkom intom u mexja. U huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Klejofa wieġeb u qallu: Inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx x'ġara hemmhekk f'dawn il-jiem. X'ġara? Staqsihom Ġesu. Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret li kien profeta setan fl-emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. U aħna konna nittamaw
li ju kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġa għaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja, issa wkoll xi ħut min-nisa tagħna ħasduna għaliex marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli u qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi ħut minnhom tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa imma lilu ma raħux. Għalilhom Ġesu, kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti u ma kellux il-Messija jibati dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin u għamel ta' bir-ruħu li kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġaluh joqgħod magħhom u qalulu ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom u waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed lill-ieħor bdew jgħidu u ma kienitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa u kellimna fit-triq u ifissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemm, hemm sabu lil-11 u lil sħabhom miġbura flimkien u dawn qalulhom il-mulej qam tassew u der lil xmum. Huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Din hi l-kelma tal-mulej. Ħanaqsam din l-omelija tiegħi, dan id-diskors tiegħi, ħanaqsmu fit-tnejn ħalli niftehmu u nitgħallmu. Xi fisser jew kif tkun meta ma jkollokx il-Ġesu miegħek, meta negattiv iswed. U xi fisser meta inti jkollok il-Ġesu miegħek, jakkumpanjak, isieħbek, mena positiv. Għandna hemm in-nies, wieħed nafu x'ismu Kleofa, l-ieħor ma nafux. Hawn min jgħid li kienet il-mara tiegħu. Hawn min jgħid raġel u mara. San Luqa iħobb ħafna raġel u mara ta' ħanedikom eżempji. Zakkarija u Elisabetta. Giuseppi komplu u Marija. Xmon meta ppreżentaħ u Anna raġel u mara. U flatti Anna Aquila u Priscilla, iħobb ħafna jaqqat, mena mhix ħaġa kbira li ma dan Kleofa kien hemm il-mara tiegħu. Dak l-ewwel punt. Dixxipli ta' Ġesu. Ġifieri kienu qrib ta' Ġesu, qrib. Imma kienu għadhom mingħajr Ġesu. Għajnejhom kienu għadhom kien hemm iż-żlieġa. Kellhom bżonn jagħmlu xi operazzjoni tal-katarretti. Tantu veru illi kienu Ġerusalem, semgħu x'ġara
forsi kienu preżenti f'xi biċċa mis-sekwenza ta' Ġesu. U qataw qalbhom, tilfu kull tama, kull speranza f'Ġesu. Tant tilfuha li jiddeċidew ftit irrabjati li jitilqu lejn darhom Emmaus. Mixja ta' 20 kilometru. Ġerusalem, Emmaus. Spiċċa, ma rridux nafu iktar. Tlaqna. Aħna konna nittamaw, miktub. Aħna konna nittamaw li u kellu dak li jifdi lill-Iżrael. Jaħlisna jekk tisser dejjem mill-qawwa x'kien hemm Ruma taħkem dakinhar, mill-qawwa tar-Rumani tax-xejn u jaħruna s-soldati Rumani u konna naħsbu li dan ħajjaħlisna. Iżda issa għadda kollox, spiċċa kollox. Qalbhom maqtuba, sfiduċjati. Issa biex tkompli taqgħod xi nisa marru ħdejn il-qabar u qalulna ġew jgħidulna li serqu l-katavru biex tkompli taxxa. Allura dlam, qalbhom maqtuba, sfiduċjati, inkwetati. Bħalma jiġri u min warrab il-Ġesu mill-ħajja tiegħu. Jaħseb li jista' jimxi. Jaħseb li għandu karozza sabiħa, jew villa sabiħa, jew għandu ħafna zeros warajh il-bank. Jaħseb ma jagħmlukx kuntent l-aħwa. Ma jagħmlukx kuntent. Ma rridux nafu biktar. Spiċċa. Tlaqna lejn id-dar. Billi għalluna l-profeti, kollox fjell. Imma Ġesu, ħanejdu kelma, ġibdilhom l-attenzjoni. Dannu beżbiżhom daqsxejn, beżbiżhom, Alla ma rax qallhom. Imma kemm intom boloħ. Iblaħ, minnu l-iblaħ fl-iskrittura. Fil-proverbji, fil-ktab tal-proverbji taf l-iblaħ ma minni xebħu. Għanzi ħanajt San Pietru, San Pietru jikwota li jgħid l-iblaħ jiġbaħ. Għandek l-qasqus, l-ħanżira, xsilta, veru, xsilta nadifa u reġet marret titmijak fil-ħmieċ. Dak huwa iblaħ fl-iskrittura, l-iblaħ. Kemm intom boloħ u ibsa biex ma temminux il-profeti, it-talim, kemm hu sabeħ it-talim boloħ. Mbagħad jgħidilhom qallhom u dan il-bniedem il-Messija ma kellux jibgħati kif ħabbru il-profeti, għax ma tridux temmnu. Għax ħsiebkom fid-duħħan tad-dinja. Għaliex? U ħa paċenzja bijom, beda jfissrilhom, jgħallimhom kull ma hemm fl-iskrittura ma waqafx hemm. Imma fl-iskrittura minn min titkellem l-iskrittura? Fuq mena dak li tkellem l-Antik Testament kollu fuqi qed jitkellem fuqi. Waslu, però kellhom qalbhom tajba dawn. Għallulu, ta' bil-ħaq se jibqa' sejjer, baqgħadni ma wasalx jien. U għallulu issa dalam, wasalna. Ejja idħol għamel kull bukkun magħna biċċa ħobs, żejt ta' żebbuġ u żebbuġ. Jagħmlu żebbuġ tajjeb hemmhekk jendoqtu ta' dawn in-nies ta' Emmaus. Veru, marrilli kemm tajjeb. Imbagħad orqod u filgħodu kompli sejjer u daħal magħhom. Mela s'issa għadna mingħajr Ġesu.
issa ġejjin Ġesu. Poġġew fuq il-mejda u Ġesu għamel 4 affarijiet li huma l-4 kolonni li għamel l-Ewkaristija. L-Ewkaristija. Li ma huma? Number 1. Dan l-istess għamilhom l-aħħar ċena, hawnhekk il-ħadd il-ħamis ta' qabel, ħalli tifhmuni sewwa. Il-ħamis meta aħna nagħmlu dawk il-fiesti, Ġesu għamel l-Ewkaristija il-ħamis. Il-ħadd il-xosta u l-ħadd fl-għaxija reġa' jirripeta l-Ewkaristija ma' dawn it-tnejn. Ara kemm hu veru. Number 1. Qabad il-ħobż, kellhom il-ħobż f'idejha. Qal il-barka. Qal il-barka, birku jiġifieri. Qasmu, qal il-kliem, qasam il-ħobż, għallhom ħudu u tawlhom. 4 minn raħal ħobż. Qal il-barka, jiġifieri konsagrah il-ħobż, qal il-barka fuq il-ħobż. Qasmu, qasam il-ħobż, għallhom ħakulu. U dak il-ħin nisimgħuha. Infetħulhom għajnejhom. Dan minnu. Minnu. U waqaf minn qudiemhom telaq minn misimgħuni talmu. Telaq minn qudiemhom, afantos bil-Grek. Telaq minn imma kemm preżenti fil-ħobż. Il-laħwina qegħdin taraw l-Ewkaristija. Ġesu telaq ma raħx iktar. Imma kemm magħhom fil-ħobż nikkonsagra għax fl-Ewkaristija għandna lil Ġesu. U minn dak ma nista' ġew b'Ġesu. L-ewwel mingħajr Ġesu iltaqgħu miegħu issa għandhom il-Ġesu magħhom. U tant ferħu, u tant sabu posthom, u tant irringrazzjaw il-Alla illi telqu mill-ġdid lura x'għaddiju d-dlam, għaddiju l-biża', reġgħu lura Ġerusalemm. U hemmhekk iltaqgħu ma' sħabhom u qalulhom xi ġralhom. Din iħut il-eżiż, ħanieqaf għax domt iżejjed. Din tkun tgħix mingħajr Ġesu u kollok ħafna ħwejjeġ fil-gwarderobba ma tant għandek ma tafx sa tilbes, insomma żraben mingħajr Ġesu. Ġesu jimlilek qalbek u b'Ġesu miegħek. Tirringrazzjah. Għalhekk qegħdin ngħidu f'dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Għaliex nifirħu? Għax Ġesu rebaħ u għadu jirbaħ. Ġesu ħaj u għadu ħaj magħna. Kemm għandna x'nirringrazzjawh għaliex huwa magħna fostna fl-Ewkaristija. Bil-wifqa. Nitolbu lill-Alla missierna biex bħad-disċipli ta' Emmaus aħna nemmnu fih għall-isqifijiet presbiteri u djakni biex jitħeġġu fil-misteru tal-Ewkaristija. Nitolbu għall-missjonarji li jwasslu l-isem ta' Ġesu ta' Nażaret lill-bnedmin li għadhom ma jafux bih. Nitolbu għall-lajċi impenjati bħala letturi u akkolti fil-Ministeru tat-Tagħlim, speċjalment fl-Ewkaristija. Nitolbu għall-erwieħ li qegħdin jistennew it-talb tagħna biex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Ismana, dan it-talb mulej ieħor li qiegħed f'qalbna nofrulek permezz tal-għażiża Ommok u Omna Marija int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem.
قلوبنا وبالطمع تهيهرا فاروق ستربير هللويا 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 ومالي لهنا فرحانا طلعنشي ناتوب خير من ردولك الشيء هللويا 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 القتل بنامولي مملي هجا مالو فرتي تروينا صفي هللويا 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 Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerti tas-sakrifiċċju tal-fidwa tagħna biex jittaffi l-korla tiegħek għalina u salvana fir-ruħ u bil-ġisem. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nitsu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u sira tas-sew mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Iżda b'ferħ akbar inxandruh f'dan il-jum li fih ġie ssakrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu ered il-mewt tagħna, bil-qawment tiegħu ksibna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek Qaddis. Ismew il-Qur'an. Issa se nirrepetu, se nagħmlu dak li jagħmel Ġesu mad-dixxipli ta' Emmaus. L-istess ħaġa. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għalhekk qaddis dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs, ngħiduha, ħal-ħobs, radd il-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu bil-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa il-jum 14 mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha.
Ftakaru kol fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin l-erwieħ Marija, Nazzaren u l-familja Mifsud, l-erwieħ Ġusepp u Karmela Mbutiġieġ. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġi Mqazzo Malla Marija, San Ġusepp, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet, aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li jien trid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li rebaħ fuq il-mewt, ħen jien aħna dalodu mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. La bil-fer inkantaw, man jatarat il-ħajr nanu lil-mulej. Għaners u quddimu bil-fer rita mafqalna, għananu għan jaġlida lil-sidi s-sema u l-ard. Bil-kobor tal-mulej, lil-Alla bil-fer inkantaw, għan jatarat il-ħajr nanu lil-mulej.
sepuli l'ismu la safar taleri, l'ismu sepulcri che il fiori talviti, illa la bilfer incantam, an yataraddi il-ħajr nannu lil-mulej, ħanannu fuq l-arba jiseb tal-qawwatijom, ħanfaħru l-kobor tal-la mal-kanta lil-liħit, illa la bil-fer inkantam, an yataraddi il-ħajr nannu lil-mulej. Tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan qawwi, tkun imbirek mulej. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli. Nitolbu. Int naddaftna mulej minn kull taħsil tal-imoddi, għatina li tqarbina li għamilna bis-sagrament ta' ibnek tibdilna f'ħolqien ġdid bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru Liben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Madonna Tapini, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna, morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja, inroddu il-ġurnata tajba. Selemu